L-ewwel kulħadd nilqakom għall-ewwel episodju ta' Pop Unfolds. Dan huwa serje ġdida fejn aħna ħanieħdu proprjetà geeky, pereżempju xi franchise, xi logħba, xi movie series u hekk, u ntukom naqra history u facts madwaru. U llum ħanibdew b'Star Wars. Issa biex intukom il-history u facts kollu ta' Star Wars, għandna bżonn serje li huwa itwal minn Oppenheimer. Fisser dak huwa impossibbli, fisser ifmu li dan huwa naqra kondens naqra fil-qasir, imma jekk joġobkom dan il-episodju u tridu taraw iktar minn Star Wars, itfaw like, comment u hekk u forsi nagħmlu part 2 fuq Star Wars fejn nitlu iktar fid-dettall u ntukom iktar facts. Imma daqshekk paroli, ħanibdew Pop Unfolds Star Wars. Tlaqna! George Lucas infatti qatt ma kellu ġo moħħu biex jagħmel Star Wars u rrid jagħmel big budget adaptation ta' Flash Gordon li mbagħad kien ħareġ wara. Dik kienet il-ħolma tiegħu xu vera kien fan ta' Flash Gordon, imma ma tawx ir-rights. Allura qabżitlu għal mela ħanamel space adventure jien u għalhekk ġi Star Wars. U ħaġa interessanti u naqgħa tad-daħ huwa li Zack Snyder actually prova jagħmel l-istess. Zack Snyder rid jagħmel film ta' Star Wars, ma tawx il-permess u allura qabżitlu u rid jagħmel space adventure u għamel Rebel Moon. Id-differenza li huwa li Star Wars ġi jispala klassik u wieħed mill-iktar film suċċess ta' kull żmien, meta Rebel Moon huwa diżastru naturali. Huwa wieħed mill-ar films li qatt invinta u huwa boring malla. Il-film oriġinali ħareġ fin-1977, imma meta kien ħajoħroġ ma tantx kien hemm fiduċja fih, laqas id-direttur u laqas il-studio. Infatti l-studio 20th Century Fox kienu ħajikkanseljawh, kienu ħajamlu pal Warner Brothers magħmlu bil-Batgirl u jieħdu tax refund. Anka d-direttur George Lucas ma marx għal premier qabad u mar vaganza Hawaii. L-unika persuna li għafda fih dal-film kien Steven Spielberg, għax hu għal il-George Lucas li daħħa jkun wieħed mill-ikbar films ta' żmien kollu. Naqra Nostradamus moment ta' Spielberg kienet di. Meta ħareġ il-film kien suċċess enormi u għamel 500 miljun madwar id-dinja kollu. Li huwa amazing kif kellek taqlibhom ta' dan iż-żminijiet naħseb xi 20 billion trillion. Onestament ma tantx nafax minix tajja fil-mezz. Imma kien jagħmel balla flus u għamel balla flus u beda franchise li għadu għaddej sa dan iż-żmien. Min sequels għal prequels għal spin-offs ħarġu 12 movies sa Star Wars is-cinema, 11 live action u il-Clone Wars. Issa fil-każ ta' Clone Wars li ħafna nies jinsew li huwa konsiderat bħala Star Wars movie. Dan iż-żminijiet kulħadd jaf li episode 4 huwa magħruf bħala A New Hope, imma mhux dejjem hekk kienet. L-ewwel darba li ħareġ kien magħruf bħala Star Wars biss, ma kienx hemm l-ebda subtitle. Din is-subtitle żiduh meta għamlu reissue tal-film fin-1981. Hemmhekk fil-credits tal-bidu f'dak il-crawl żiedu episode 4 A New Hope. Dak kien wara li Empire Strikes Back kienu żiedu episode 5 and Empire Strikes Back. U the rest is history. Wara li ħarġu l-ewwel 3 films ta' Star Wars, George Lucas għal daqshekk ma rridx nagħmel l-ebda iktar film ta' Star Wars. Imma mbagħad fil-90s kienu ħarġu xi comics u reġa' kien hemm interess fuq Star Wars u qal kemm hawn interess fuq Star Wars ħaneġa' nagħmel film ieħor u beda jaħdem fuq il-prequels. Li ġara mbagħad wara li spiċċa is-sequels tal-prequels, iwa naqa' komplikat. Wara li spiċċa is-sequels tal-prequels u s-trilogy tal-prequels spiċċa, reġa' iddeċida li mhux ħajjagħmel iktar films ta' Star Wars. U darba żamm kelmtu kieku ma kienx għall-offerta fenomenali ta' Disney, ma kienx ikun hemm is-sequel trilogy, iva. U Disney biex jixtru il-rights ta' Star Wars Indiana Jones tawh 4 biljuni. Kemm għandhom flus la Disney, 4 biljuni. U kontu tafu li kien hemm over 50 ktieb fuq stejjer ta' Star Wars li Disney wara li xtrat ir-rights qalet li daw għalina ma jeżistux. Infatti dik kienet l-ewwel darba li Disney ħarqet il-fanbase ta' Star Wars għax kien hemm minn daw il-kodba li kienu vera iħobbuhom nies u kienu hardcore fans tagħhom, imma Disney qalet daw m'għadhomx jeżistu. Daqshekk ma jeżistux. Ħalli li mbagħad qabdu character li kien vera popolari minn daw in-novels li suppost ma jeżistux.
dak il-blu li su puffu dak, abduħ u tefaħoġġu Star Wars Rebels u Ahsoka. Min kodba, movies, collectibles, comics, toys, kollox, u Star Wars huwa wieħed minn l-iktar affarijiet li għamel flus għal Disney. Imma mhux kollox imur tajjeb għal Disney. Darba minnhom iddeċidu li jiftu hotel The Galactic Star Cruiser u da marilhom falliment totali. Infatti wara sena kellhom jalquh dal-hotel u tilfu kważi 300 million fuq dal-hotel. Imma m'għandihomx tort in-nies li ma marrux. Dan il-hotel kien jiswa 2500 il-lejl, 2500 il-lejl għal dak il-flus jien vera rid nitla l-ispazju. Fun facts, kontu tafu li l-isem oriġinali ta' Yoda kellu jkun Buffy? Ija, Buffy the Slit Slayer naħseb kienet ġejja. Anka R2D2 kien ħajkun differenti. Fil-ewwel verżjonijiet tal-iskript, R2D2 kien se jitkellem Ingliż. U mhux Ingliż normali, kien se jitkellem Ingliż u Ingliż vulgari. Infatti ma kienx ħajkun dak il-friendly favorite robot li nafu issa, kien ħajkun ħamallu blikraħ. Fil-film oriġinali jużaw ħafna kliem pal hell u damn. Dan għamluħ apposta, għax huma ma ridux li dan il-film ikun klassifikat patta tfal, riduħ PG, ħalli il-nies kbar ma jazbux li timorru jaraw film ta' tfal. L-attur Samuel L. Jackson mhux biss għandu lightsaber purple, imma anka fuq il-lightsaber għandu miktub BMF. Issa, jekk tridu tkunu tafu x'inhu BMF, morru Google għax mhux ħanajda x'qed tipprova nkun PG-13. Palissa ħarġu 6 live action TV shows. L-iktar wieħed suċċess huwa obviously The Mandalorian li hemm 3 seasons tiegħu. Tant kien suċċess The Mandalorian li infatti il-season 4 kanceljawh, imma mhux kanceljawh, bidluh li ħajjoħorġuh fis-sinema. Infatti il-movie The Mandalorian u Grogu, jew kella Baby Yoda, ħajjoħorġ fis-sinema fit-2026. Hemm ħafna proġetti ta' Star Wars in development u għalhekk Star Wars ħajibqa' magħna għal ħafna snin li ġejjin. Jien ingrazzjakom tilli rajtu dal-ewwel episodju ta' Malta Pop Unfolds, pamattilkom jekk joġobkom itfgħu like u comment ħalli forsi nagħmlu iktar fuq dan is-serja. Għalissa m'hemmx iktar xnajt imma May the Force be with you. Bye bye.